Sena ilu litru petrol kien jiswa €1.19. Mit-2 litru petrol sar jiswa €1.41. Żieda ta' 18% jew 22 ċenteżmu tal-euro. Min-naħa l-oħra sena ilu litru diesel kien jiswa €8. Mit-2 litru diesel sar jiswa €1.31. Żieda ta' 20% jew 22 ċenteżmu tal-euro. Kalkolu ieħor juri li llum b'50 tagħti 7 litri petrol inqas minn sena ilu u 8 litri diesel inqas. Tabella pubblikata mill-Eni Malta turi li minkejja li l-Gvern dejjem jiġġustifika żiediet fil-prezzijiet tal-fuel bi żiediet li jgħid li jseħħu fil-prezzijiet internazzjonali, f'numru ta' pajjiżi Ewropej il-prezzijiet tal-fuel huma irħas minn dawk ta' Malta. Fil-każ tal-petrol huma 12 il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fejn dan jinxtara bi prezz irħas minn dak mixtri f'pajjiżna. Fil-każ ta' diesel huma 10 l-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fejn il-prezz ta' kull litru huwa irħas minn dak ta' Malta. Jispikkaw il-prezzijiet f'Ċipru fi Slovenja, żewġ pajjiżi membri ta' żona euro illi għandhom livell ta' għajxin qrib ħafna ta' dak ta' pajjiżna. Mit-tabella tal-Eni Malta stess joħroġ illi f'dawn iż-żewġ pajjiżi bħala medja il-petrol huwa 14 ċenteżmu irħas minn Malta, waqt li l-prezz ta' litru diesel bħala medja huwa 4 ċenteżmi irħas minn dak ta' pajjiżna.